Sentejn wara li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqas 6 miljun passiġġier f'sena, issa l-Mitjar Malti għadu kemm laqas 7 miljun passiġġier u għaldaqstant stabilixxa rekord ġdid tat-traffiku. Dan jikkonferma li bidu b'saħħtu għall-istaġun xitwi li ħabbar l-Ajruport riċentament li wkoll ikkontribwixxa għal dan ir-rekord. Kienet Antonja Kudatov, mara li tgħix l-Awstralja, li siġillat dan ir-rekord kif kienet 7 miljun passiġġier meta waslet għall-ewwel btala tagħha f'Malta fuq titjira tal-Air Malta minn Ruma. Fis-sqarrija l-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Alan Borg qal li din l-okkażjoni tiċċelebra dak li jkun għaddej minn wara l-kwinti, jiġifieri determinazzjoni u ħidma sfiqa mill-ħaddiema li mhumiex biss dawk li għandhom x'jaqsmu mal-ivvjaġġar imma wkoll dawk li jieħdu ħsieb is-sigurtà u dawk fil-ħwienet fost l-oħrajn. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għat-Turiżmu Ronald Mizzi qal li dan ir-rekord jippremja l-ħidma ma taqta' xejn tal-partit kollha interessati li jaħdmu biex il-Gżejjer Maltin igawdu minn konnessjonijiet dejjem aħjar u jibqgħu destinazzjoni attrajenti. Minati hawn iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija wiegħed li l-awtorità se tkompli taħdem id fit mal-ajruport biex jiġi ġenerat aktar traffiku tul l-2020. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.